Inselmulkom u nilqawkom għal programmi ħorx Qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Charles Flores. Charles huwa l-awtur ta' bosta kotba bil-Malti u bl-Ingliż kif ukoll ta' ħafna poeżiji li nqalbu għal diversi lingwi. Fis-Snin Sittin huwa kien wieħed mill-ko-fundaturi kif ukoll l-ewwel uffiċjal għar-relazzjonijiet pubbliċi tal-Moviment Qawmien Letterarju. Huwa membru tal-Akkademja tal-Malti u ppubblika f'diversi artikli ġurnalistiċi kif ukoll letterarji f'rivisti u ġurnali kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. U kiteb ukoll bosta versi għal kanzunetti Maltin. Allura Charles, xi qrajt dan l-aħħar? Propjament rajt ktieb mhux ġdid, nistgħu nibdew minn hemmhekk. Kiena id-drawwa tiegħi li kotba li vera kienu għal qalbi sa miż-żożija dejjem kultant żmien nerġa' nżurhom. U propju dal-aħħar żort il-ktieb All the Wrong Places ta' James Fenton li huwa kittieb ġurnalista poeta li modestament ngħid, ġifieri bl-ebda paragun, sens ta' paragun, imma nidentifika ħafna ma' tip ta' kitba tiegħu, mal-impenn tiegħu fil-qasam ġurnalistiku marbut mal-ħidma letterarja. Il-ktieb sibtu jaffaxxinani għax hemm ħsibijiet, hemm xewqat fih illi l-istess jibbriġjaw iż-żewġ naħat tal-karriera tiegħi u naħseb illi swina ħafna mhux biss sempliċiment biex ħadd pjaċir nidentifika li hemm ngħid modestament, imma anki biex nitgħallem. Titgħallem kif mill-ikraħ tal-gwerra, mid-dwejja, mill-imwiet, mill-qerda toħroġ xi ħaġa sabiħa bħalmi kitba ta' James Fenton f'dan il-ktieb. Tgħidilna xi ħaġa dwar l-istorja tiegħu? Iva, James Fenton kien l-aktar magħruf għall-kitba tal-poeżija, short stories u anke xi romanzi. Però darba minnhom riċeva telefonata biex imur of all places, għaxu jgħid all the wrong places, of all places, fil-Vjetnam u mbagħad anki fil-madwar, il-Kambodja u postijiet oħra. Fejn kellek gwerra li għaddejjin, kulħadd jaf il-gwerra tal-Vjetnam x'kienet fisser fis-snin 60 u mbagħad lejn nofs tas-snin 70 meta finalment kien hemm deċiżjoni militari. U meta mar hemm dan kien bilkemm jaf minn fejn se jibda. Jien tajjeb nistqar miegħek illi waħda mix-xewqat ta' ħajti dejjem kienet illi b'xi mod xi darba naħdem bħala war correspondent. Ma rnexxilix, imma nista' ngħid li kelli xorti li permezz tat-Television Malti kont mort fi gwerra għaddejja propju fil-Libanu fejn kellek gwerra ċivili għaddejja u hemmhekk tellajna dokumentarju u hemmhekk ħassejt għall-inqas li dik il-fjamma setet b'xi mod ħallit xi ftit effett fuqi. Però biex imorru lura lejn il-ktieb, James Fenton jikteb pinna tad-deb dwar affarijiet tad-dwejja u jaffaxxinak billi tibqa' taqrah, tibqa' tisimgħu u tibqa' timmaġina minn xi xadda. Da meta mara l-gwerra ma ħadx jgħid isma' qed jirbħu l-Viet Cong jew qed jirbħu l-Amerikani, da beda jmur u jitkellem mat-tallaba, beda jmur jitkellem mas-soldati, beda jmur jitkellem mal-foqra, beda jmur jitkellem mas-sinjuri kbar li kienu qed jisfruttaw il-gwerra tal-Vjetnam. Però finalment ħareġ dak li kellu joħroġ l-istess kif għamel il-famuż John Pilger li għalkemm huwa 10 snin ikbar minnu John Pilger ukoll huwa marbut ħafna mal-gwerra tal-Vjetnam fejn kellek konflitt li qed imiss id-dinja kollha. Hemm xi episodju partikolari li laqtek partikolarment fil-qosor? Iva, l-akbar episodju semmejtlek it-tallaba, meta spiċċa quddiem tallaba mara bejn il-Vjetnam u l-Viet Cong, bejn il-Vjetnam u l-Kambodja. U dina marret bit-tarbija tagħha mejta f'idejha u tagħtilu f'idejh. U da ma kienx jaf se jaqbad jaqbel. U kif jirrakkuntat ħalli kim nixxef għaliex għax finalment issir taf illi dik it-tarbija ma kienx mejta. Kien kollox reġistrat tawa ħasra id-droga biex qisha mejta, ħadullu l-flus li kellu kollha biex ikun jistgħu jmorru jagħmlu li għandhom jagħmlu bihom u baqa' b'xi berrim ieħor. Sarja fl-istorja kollha propju minn tallaba oħra li kienu jagħmlu l-istess trikk fuq il-ġurnalisti kollha barranin li kien hemm fl-akwati. Grazzi ħafna Charles, interessanti ħafna. Grazzi ħafna tal-qsamtu magħna, nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u nistednukom tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant aqraw imqar nitfa' kuljum.